Qudiem il-Maġistrat Charmaine Gallia Pollak ta' 33 sena li joqgħod San Pawl il-Baħar weħel 54 xahar ħabs wara li nstab ħati li fit-22 ta' April li għadda waqt li kien fis-sakra weġġa' grafi lis-sieħba tiegħu. Milos Lugos wettaq dan ir-reat waqt li kien b'libertà kkundizzjonata ta' 3 snin li kien ingħata fis-16 ta' April li għadda. Il-qorti tat ordni biex Lugos ikun mejjun sabiex jindirizza l-problema tiegħu tax-xorb u biex tkun imħarsa is-sieħba tiegħu. Il-qorti tal-appell ikkonfermat multa ta' 4,000 euro fil-konfront ta' Ibrahim Al-Yassin wara li ħaddem persuni li ma kinux illiċenzjati biex jaħdmu bla permess. Dan fil-waqt li ma provdiex it-tamir adekwat ta' protezzjoni lil ħaddiema li ħaddem. Mill-provi ħareġ li waqt spezzjoni fuq is-sit l-uffiċjali tal-Awtorità tas-Saħħa u s-Sigurtà fuq il-post tax-xogħol sabu żewġ ħaddiema li kienu qed jagħmlu xi kisi li ma kinux libsa safety shoes u li wkoll kienu bla dokumenti. L-imħallefna fil-Kamilleri saħaq li l-kontratturi għandhom ikunu jafu l-obbligi legali tagħhom tas-saħħa u s-sigurtà fuq il-postijiet tax-xogħol. Għaldaqstant it-talba tal-appell tal-akkużat ġiet miċħuda u għalhekk Ibrahim Al-Yassin weħel 4,000 euro.